qiegħed ninduna lejn xi ħaġa qed tifni m'għadekx kif kont tiċċajta u timmex lil min ikun dejn. Forsi għaliex ħabbi ma drajtx narak mingħajr ma tajt kelma ma drajtx biża' f'għajnejk. Ma waħdek ma tkun qatt għaliex bdejt li ssir jekk warrab kulħadd jien nibqa' qrib it-triq nimxu flimkien la tibżax ħdejk nibqa' jien. Lura fis-snin kont intli miegħi waqaft meta mdejja kont intajtni jdejk u magħhom spalla biex fuqha nistried. Jum wara jum qiegħed narak tittajjeb qalbek maqtuwa f'għajnejk m'hemm xejn ħlief u ġien. Ma waħdek ma tkun qatt għaliex bdejt li ssir jekk warrab kulħadd jien nibqa' qrib it-triq nimxu flimkien la tibżax ħdejk nibqa' jien. Ħafna illum tbissem il-mart ma ħallikx kwiet ħallik hawn tolfoq fis-kien. Nimxu flimkien la tibżax ħdejk nibqa' jien. Prosit il-Mark Tonna bil-kanza rebbieħa ta' sena d-diet, vuċi verament sabiħa. ċaħna ma sax il-kommenta fuq il-kantanti, ma press li Mark is-sena ma ħaxsem, Mark Tonna huwa kantant vera bravu, vuċi vera sabiħa. Ħaqqu proset kbira. Applawsi ħor sinjur il-Mark Tonna.